Tant huwa kompliċi magħhom illi fil-qorti il-Ministru Konrad Mizzi talabna nistaqsu lill-Prim Ministru. Meta qalulu l-audits tlestewx, qalulhom staqsu lill-Prim Ministru l-audit tiegħu hekk ma tridx tlestiċ jew le. Donnu il-Prim Ministru jaf kollox fuq l-audits ta' Konrad Mizzi, donnu il-Prim Ministru jaf kollox fuq il-kumpaniji ta' Panama. Ma nagħmlux mod li taf ukoll ta' min Prim Ministru il-kumpanija illi jisimha E-Grant u xek illi għadhom ma ammettewx ta' minni, ma m'għandix dubju illi fil-mument ġust insiru nafu wkoll. Veru li l-fajl ta' Beppe Fenek Adami illi għaddant il-Malta Today kien fajl tal-Pulizija? U jekk iva, kif għadda fajl tal-Pulizija għand il-Malta Today? U vera li dan il-fajl intalab f'April ta' din is-sena waqt li kien għaddej l-iskandlu ta' Panama? U vera li dan il-fajl intalab minn assistent kummissarju tal-Pulizija illi jiġi minn membru ta' din il-Kamra? Kollox jindika, Sur President, illi f'dan il-każ l-għodda tal-Istat isma' din, l-għodda tal-Istat qed jintużaw biex jintimidaw u jalqu ħalq l-oppożizzjoni. U li tasal li tuża l-għodda tal-Istat biex tagħlaq ħalq l-oppożizzjoni, l-għodda tal-Istat bħal pulizija biex tintimida lil min ma jaqbilx miegħek, dan huwa qatt faxxist u gvern li juża qatt faxxisti huwa gvern perikolus li mhux tajjeb għad-demokrazija.